Il-minuta tibda issa. Tatjana Kirkop, mużiċista. Tatjana, x'inhi l-ewwel memorja tiegħek bil-violin? L-ewwel memorja meta kelli 4 snin rid nitgħallem il-violin. Imma Malta dak iż-żmien ma kienx hawn violini żgħar, meta tkun 4 snin trid tixtri wieħed żgħir għaliex kienu jibżgħu li jinkisrulhom meta jiġi fit-traġitt bil-baħar. U darba minnhom il-papà ġie mill-iskola bil-violin żgħar kien xtraħ minn għand xi ħadd. U jiena wow fl-aħħar ħanitgħallem il-violin, ġifieri dik kienet memorja vera sabiħa. Kif tħossok taqsam il-park moħħtok u r-raġel tagħhom? Jiena waħdi ilna ndoqqu flimkien mindu konna żgħar, mindu bdejna fil-bidunet. Kważi qasem mal-fejn ħarsu lejn xulxin la ngħidu xejn ħaniftehmu. Tant inħossuna komdi ma' xulxin illi we can also take risks. Tajt ħanipprova dil-biċċa xogħol taf kif and we still get it done. U x'għandu speċjali x-xogħol li jmiss? Ħanamlu kunċert bit-trio li għana xarku trio fl-17 ta' Marzu, parti mit-tielet sensiela tal-Iljili fit-teatru, Chamber Fest ta' 2025. U looking forward ħafna nindoqqu fil-Green Room fi Pjazza Teatru Real. Setting huwa vera intimu, kollok ċans interetti ma' l-udjenza, kunu qegħdin nispjegaw anki xi ħaġa żgħira fuq il-mużika. Allura, hopefully in-nies jieħdu pjaċir.